Wara l-festa tal-Għid il-Kbir, l-attenzjoni tan-nies iddur fuq festa oħra li taħbad l-erba' ta' wara, il-festa ta' San Girgor. Din il-festa hija magħrufa sew mal-pajjiż kollu, iżda speċjalment fiż-Żejtun fejn jiġi organizzat il-Pellegrinaġġ annwali. Wara nofsinhar Marsa Xlok jieħu l-ħajja hekk kif eluf jinżlu jieklu xi ħaġa kif ukoll jgawdu t-templ ġeneralment jibda jaqleb għal dak sajfi kif joffru l-Gżejjer Maltin. Uħud jieħdu wkoll din l-okkażjoni biex jagħmlu l-ewwel għawma tas-sena. Crew ta' One News niżel Marsa Xlok fejn tkellem ma' diversi persuni li qegħdin jagħmlu l-aħħar preparamenti għal din il-festa antika li ilha tiġi ċċelebrata mis-seklu 16. Fost l-oħrajn żewġ persuni li jaħdmu fil-qasam tal-ikel li wkoll jinsabu jħejju għal San Girgor għallulna li qegħdin jistennew numru sabiħ ta' Maltin u turisti li se jqattaw il-festa hemmhekk. Jien naħseb li dis-sena qed tkun suċċess kbir. It-temp se jippermetti għax it-temp jilgħab il-logħba dejjem qabel kollox u n-nies se jiġu biħġarhom hawn isfel. Bħas-soltu bħal kull sena oħra imma dejjem se naqwa mill-oħra naraw aħna. Anke mhux għalina biss, jiġifieri anke mat-turisti sa dil-ġimgħa stess ġew jistaqsu għaliha. L-istess sentiment kien espress mill-bejja tal-Monti li ta' kull sena jarmaw il-prodotti tagħhom tul ix-xatt ta' Marsa Xlok. Żewġ bejja tkellmu magħna dwar kif ikun il-proċess għalihom għal din il-ġurnata. Kulħadd jarman dik innaqqa xi ħaġa żejda, kulħadd kull looking forward għaliha. Niġu kmieni. Kolli suppostu dak li kuna lokal kunsil għalih. Barra minn hekk għadha kuna ħafna attivitajiet mill-laqdiet ukoll jagħmlu fundraising għall-festa. Nistennew temp sabiħ u x'jinżlu ħafna nies, kun hawn ħafna kummerċ, kun hawn it-tombla, jkun hawn tal-attività tal-banda, kollox. Nistennew li jkun hawn in-nies. L-aspett kulturali madankollu mhux se jkun qiegħed jaqaf biss mal-monti tradizzjonali. Fil-fatt se jkun hemm aktar attivitajiet madwar Marsa Xlok fosthom dawriet bid-dajjes li jmorru tajjeb ferm turisti kif ukoll se jiġi organizzat l-għana mid-Direttorat tal-Kultura. It-tradizzjoni Maltija se tiżżewwaq ma' mużika folkloristika mill-Kroazja. Għada kif jisbaħ jintela kull ma' bin-nies u mbagħad aħna naħdmu bid-dajjes u min ikun jixtieq imur dawra naħduhom ukoll. Ħajkonna diversi tipi ta' għana tal-fatt, għana labor mliża u kol ħajkonna grupp mill-Kroatja. L-għadu grupp dawn huma l-grupp edin rikonoxxuti fiħdan il-UNESCO u kol. Intant fiċ-ċentru laburista ta' Marsa Xlok se tiġi organizzata wkoll it-tombla li wkoll hija sinonima ma' din il-festa. U ħad tiġi organizzata tombla mill-10 l-qudiem. U ħatkun tombla tajba, ġifieri bħalma tkun is-soltu dejjem kull sena sejt.